Il-Valletta Cruise Port Limited, l-operatriċi tal-Valletta Waterfront, ħabbret li firmat ftehim mal-kumpanija Valletta Bridge Limited tar-restawr u l-iżvilupp mill-ġdid ta' binja storika tal-Ex Power Station li tinsab taħt it-tela tal-Kurċifis fil-Furjana. Din il-binja għandha valur sinifikanti industrijali u arkitettoniku. Il-kumpanija Valletta Bridge Limited hi impriża konġunta bejn il-grupp CPHCL u l-grupp Attard Brothers. Qed jiġi ppjanat li l-proġett jara riġenerazzjoni mill-ġdid tal-post destinazzjoni multifunzjonali li jinkludi wkoll butik hotel esklusiva b'madwar 20 kamra, uffiċini ta' standard għoli, spazji kummerċjali u anke stabbilimenti tal-ikel u xorb. Fil-waqt li jara jagħti ħajja ġdida lill-istruttura storika, il-proġett se jżomm l-istess karatteristiċi arkitettoniċi oriġinali. Stqarrija mill-Valletta Cruise Port qalet li l-investiment u parti minn sforz usa ta' riġenerazzjoni kontinwa fiż-żona tal-Port il-Kbir, b'enfasi fuq il-konservazzjoni tal-wirt u l-iżvilupp sostenibbli. Il-proġett jikkumplementa wkoll il-viżjoni tal-Gvern għall Port il-Kbir kollu kemm hu, kif tħabbar fi frar li għadda mill-Prim Ministru Robert Abela. Il-pjan ta' investiment fit-tul fuq skala kbira mill-Gvern jara li jqajjem mill-ġdid partijiet kbar tal-port biex anke jitgawdew aħjar mill-komunitajiet u l-familji. Dan il-pjan tfassal mill-kumpanija rinomata ta' perit internazzjonali Chapman Taylor u jinkludi t-tisbieħ taż-żona tal-Power Station l-antika tal-Marsa. Tul ix-xatt ħdejn il-menqa u anke dik magħrufa bħala it-tinda tal-patata sa swar tal-Furjana.